Din sta. Sparawla. Rabtuha. U difnuha ħajja. Min jaf kemm sofriet. Batit. Beżat u bkiet. 3 klieb insabu marbutin u merqin. Batew mewta kera. Mewta krudili li ma bħala. Għalfejn din il-moħqrija? Tgħid nistgħu nwaqfu dawn l-atroċitajiet. Se toqgħod tibki u titfarraġ u daqshekk. Ser tħalli l-uġieħ ta' star jintilef fix-xejn? Ser tħalli l-mewta ta' dawk it-tlet klieb tmur mal-oħrajn. Jew sertejn il-pulizija. Jekk taf xi ħaġa, ċempel 119 issa. Jekk ma taf xejn, ibad li tista' fuq dawn in-numri. Jekk ma jinqabad ħadd, il-flus ser jitqasmu lis-santwarji tal-annimali. Jekk għandek qalb. Ma tistax ma tagħmel xejn. Ejja waqfu l-krudeltà fuq l-annimali. Ejn issa. Billi tibad issa. Flimkien nistgħu nagħmlu differenza.